Mingħajr il-mediċina meħtieġa, Mendy Vella ma kinitx tgħix aktar minn 2 jew 3 snin oħra, allura din l-aħbar hija sabiħ immens. Dan kien il-messaġġ ta' Josette Falzon l-għada li ħarġet l-aħbar li l-mediċina li teħtieġ Mendy u oħrajn se tibda tingħata b'xejn hekk kif dieħla fil-formularju tal-Gvern. Josette Falzon mhux darba jew tnejn stinkat biex jinġabru l-flus għal nies bħal Mendy li għandhom il-kundizzjoni ġenetika ta' cystic fibrosis u li jispiċċaw anke b'komplikazzjonijiet fil-pulmun. Josette Falzon li anke binta għandha l-kundizzjoni ta' cystic fibrosis esprimiet is-sodisfazzjon tagħha l-mod kif ħajjet nies b'din il-kundizzjoni se titjib. Ġifinti b'xaħad lung function ta' 25 jista' jitlalu sa' anka 50%. Li 50% lung function tgħix ħajja normali tista' tajt, minn ħajja naqra iktar kalma forsi imma ħajja iktar normali. Without this medicine xaħat bħal Mendy qed insemmi l-Mendy għax ħarġet biha public u għejnet ħafna biex din il-mediċina tiġi approved. I don't think li kienet tgħix iktar minn 2-3 oħra. Josette Falzon spjegat li l-mediċina trikafta li teħtieġ Mendy u oħrajn tiswa eluf ta' euro fix-xahar. Tiswa xi 250,000 per patient per year. It's a lot of money. Ħafna nies infatti bdew jgħidulna meta Mendy ħarġet bl-istorja għamel GoFundMe page. You will raise it ta' sena, imma mbagħad bħal Mendy hemm ħadd ieħor. Is-Sinjura Falzon spjegat li bħalissa f'Malta hawn madwar 20 persuna li għandhom din il-kondizzjoni ġenetika u li twassal għal komplikazzjonijiet fil-pulmun. Falzon spjegat li żewġ persuni minn dawn l-20 fosthom binta mhux se jkunu qed jirċievu l-mediċina hekk kif din ma taqbilx magħhom iżda hi xorta ferħana għal nies oħra bis-cystic fibrosis li se jgawdu. Sa fejna fin 2 Malta u t-tifla tiegħi waħda minnhom. Inti cystic fibrosis għandek 96% biddikom minn ġin li għad D508. U madda għandek 4% ikunu with a rare gene. Ġifieri din il-mediċina trikafta taħdem fuq id-D508. U għal 4% l-oħra qatt m'hawnx. Minkejja din il-mediċina għat-tifla tagħha sa issa ma teżistix, sostniet li bħalissa għaddejjin it-testijiet fl-Iżrael u fl-Istati Uniti sabiex mediċina oħra tidħol fis-suq. Dan fil-waqt li jeżistu terapiji differenti sabiex jimmitigaw l-effetti ta' din il-kundizzjoni. Huma jkunu on nebulizer sedej, ħafna physiotherapy importanti għax inti tneħħilhom il-mucus mill-pulmun u dan kull meta jekru jieħdu l-pinnoli.